Il-vot 16 mux biss uwa sempliciment li u imur jivvota izda uwa u wkoll metz azzazah biex jgħatu sem importanti fit-mexxija ta' lokalitajiet taħħom. Għal dan il-Segretarju Parlamentari għal-Riċerka l-Innovazzjoni izzazah u l-Sport Stefan Buontempo meta żar li l-parteċipanti li għet jihdu sem fil-Parlament ta' azzazah. U għappella l biex ikunu aktar attivi fi' soċieta' ċivili. Kompla jajt li pajizna għandu bżon l-Zazah jihdu sem faqqdiet mux governativi, faqdit politiċi u anke fil-proċessi demokratiċi ta' pajizna. il segretarju Parlamentari zittjajt l-Zazah iridu jkomplu jwaslu l-dajat taħħom u jaqsmu mal-gvern u mal-entitajiet bil joħorġu b'inizjativi għal-ġit ta' soċieta'. Intant il-Parlament ta' Zazah jgħat jahdem biex jiressa inizjativi fil-Parlament f'Settembru li ġej. Fos inizjattivi dawk relatati ma' reforma fl-edukazzjoni, fil-ġustizja, fil-sports, l-IVF u xol u l-prekarijat. Buon tempo tem jgħek li bħala parti minn kampanja ta' Vot 16, l-Aġenzija Zazax sirt sert programm program intensiv ta' kif il-Zazax ikunu konċi ta' rwol importanti li għandhom fil soċjetà